جبارتنا flimkien mulej, kelmtek imqazza, fal-bwada li naqad, bil-ġisem tiblek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tmulej, hemm jintejx fil-ruħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Ġuża Azzopardi. Illum eżies, it-8 ta' Mejju hija l-festa tal-Madonna ta' Pompej. Kejjew nilqgħu anke l-appell li jagħmlilna il-Papa Franġisku f'dawn il-jiem biex dan ix-xahar ta' Mejju, waqt li aħna ninsabu l-koll fil-familji tagħna, insibu l-ħin biex nerġgħu niskopru iż-sbuħija ta' din it-talba, it-talba tar-Rużarju. Talba tar-Rużarju mhija xejn għajr, kontemplazzjoni, riflessjoni fuq dak li Alla għamel għalina għax iħobbna. U li dan il-pjan biex bih salvana kien hemm ukoll il-preżenza ta' Omna Marija. Hekk ukoll għadu llum jiġri. Il-mulej għadu jaħdem irid is-salvazzjoni tagħna. U Marija wkoll għadha hemm tgħinu biex tkun magħna f'din il-mixja tagħna ħalli aħna wkoll naslu fil-glorja tas-sema fejn wasleti ħdejn bina Ġesu. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ibnek il-waħdieni kisbilna il-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-ħajja, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Għatina nitolbuk li aħna u niftakru f'dawn il-misteri fil-Rużarju imqaddes tal-Verġni Mqazza Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqilgħu kull ma jwedu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien huwa jitkellem fis-sinagoga ta' Antiokkja ta' Pisidja, Pawlu qal: Ħuti u liet Abram u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla. Lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalemm u l-kapijiet tagħhom ma għarfux lil Ġesu u anqas ma fehmu kliem il-profeti li jinqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmew huma stess billi kkundannawh għal mewt. Għalkemm ma sabux fuq ix setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex ineħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, niżluh mis-salib u qegħduh f'qabar. Imma Alla qajmu mill-imwiet. Għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jiltaqgħu miegħu mill-Galilea lejn Ġerusalemm u li issa huma xhieda tiegħu
quddiem il-poplu. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtukom l-aħbar li l-weda li Alla kien għamel lil missirietna temma għalina, li aħna wliedhom billi qajjem lil Ġesu mill-imwiet kif hemm miktub fit-tieni Salm: Ibni int jien illum nissiltek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Ibni int jien illum nissiltek. Ibni int jien illum nissiltek. Jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion il-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digrieti tal-mulej u għalli: Ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwertek u tru fil-ard bi priża tiegħek. B'verga tal-ħadejt int kissirhom bħal ġarra tal-foħħar frak tagħmilhom. Flimkien: Ibni int jien illum nissiltek. U issa slaten ifmu sewwa, twidbu intom li taħkmu l-art, aqdu lill-mulej bil-biża, bir-roda riġlejh busu. Ibni int jien illum nissiltek. Nkantaw flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiena huwa t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tħallux qalbkom titħawwat, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet, li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex neħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll, u t-triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu: Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: Jiena huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qegħdin niċċelebraw il-festa għażiża tal-Madonna ta' Pompej jew aħjar kif ħafna nafuha, il-Madonna tar-Rużarju, propju anke minħabba dan il-għan. Ix-xahar ta' Mejju huwa iddedikat bħala ix-xahar tar-Rużarju. Ix-xahar li fih niċċelebraw ukoll kif se nagħmlu l-ħadd li ġej jum l-Omm, għaliex Marija hija ommi u ommok. Il-Vanġelu tal-lum jurina dak li fil-qosor meta nimmeditaw it-talba tar-Rużarju insibu. Il-kelma ta' Ġesu dal-għodu x'kienet? Tħallux qalbkom titħawwat, emnu f'Alla. Xi tfisser nemmen f'Alla? Nemmen li Alla jeżisti? Nemmen li Alla ħalaq is-sema u l-art? Ħafna nozzjonijiet, ħafna idijat biex ngħidu hekk? Le. Temmen f'Alla jfisser għax nemmen li jeżisti u nemmen li dak kollu li ħalaq qed jagħtih lili biex jurini inħabtu, biex jien nista' niltaqa' miegħu.
sejjer inħejjilkom dar għaliex dan Alla ma jridx jibqa' mifrut minna. Irrid li fejn qiegħed hu tkun mhux biss id-dar tiegħu imma tkun id-dar tiegħi u tiegħek. U bir-raġun Tumas jgħidlu imma fejn sejjer, x'irridu nagħmlu, li min hija t-triq. U Ġesu jgħidlu jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. Jekk nirriflettu sew it-talba eżies tar-Rużarju, tenna nimmeditaw, nikkontemplaw il-misteri, naħsbu, nikkontemplaw fuq l-affarijiet il-ħwejjeġ li Alla għamel għalina biex iwassalna fil-glorja tas-sema. Dak li jilmu-lej Alla għamel mal-Verġni Marija b'mod iva singolari imma qed iwettqu wkoll miegħi u miegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U jekk il-misteri tar-Rużarju jibdew billi Marija tisma' l-leħen ta' Alla u tilqgħu, dik hija l-ewwel stedina, dak huwa l-ewwel pass ta' triq tiegħi lejn il-glorja tas-sema. Jiena u int ukoll neħtieġ li nisimgħu l-leħen tal-mulej imma dik il-vuċi nilqgħuha u ninkarnawha ġefina, nagħmluha ħajja. Ngħaddu mill-mumenti ta' dbatija kif għadda Ġesu, kif għaddiet Marija. Imma l-aħħar misteru tar-Rużarju jurina Marija fil-glorja tas-sema li hija xbija tal-Knisja. Dawk kollha li jikkontemplaw it-talba tar-Rużarju u li jgħixuh fil-ħajja tagħhom ta' kuljum diġà għandhom il-garanzija fejn sejrin jaslu, fil-glorja tas-sema fejn hemm il-Missier. Iju għalhekk ħuti fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla li ħalaqna biex inkunu ħdejh. Għalhekk tagħna lill-Ibnu biex isalvana, biex ikun għalina it-triq, il-verità u l-ħajja. U rrisqulu għalhekk it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli tkun għalina il-gwida u l-għalliema tal-ħajja sakemm naslu għal għandek fis-sema. Nitolbuk mulej għall-istituzzjonijiet kollha ta' pajjiżna. Għatihom il-qawwa l-għajnuna u l-għaqal sabiex ikomplu jaħdmu mingħajr qiegħda għal ġid tal-umanità u tal-poplu tagħna. Nitolbu. Fil-Vanġelu l-mulej jelna tħallux qalbkom titħawwad. Nippreżentawlek mulej dawk il-persuni li forsi f'dawn il-momenti huma għandhom qalbhom imħawda, imfixkla, minħabba diversi raġunijiet. Kun int id-dawl, għamel li huma jħossu il-preżenza tiegħek magħhom, qribhom. Għamel li huma jintebħu li l-ħarsa tiegħek fuqhom mhijiex ħarsa ta' kundanna, imma hija ħarsa ta' mħabba u ta' ħniena u ta' modrija. Nitolbuk għalina l-kol biex tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħalli kull meta ninġabru, partikolarment fil-familji tagħna, jew anke weħidna biex nimmeditaw it-talba tar-Rużarju imqaddes, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u nifhmu dejjem dak li inti tagħmel għalina sakemm twassalna fil-glorja tas-sema. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom fid-djar tagħna u fl-isptarijiet tagħna. Nitolbu.
il-Missier Qaddis dawn it-talbit tagħna u kull talba li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Inti ma tħarix fuq dak li jidher, imma tinżel fil-fond tal-qalb u għalhekk taf x'neħtieġu aħna li aħna wliedek. Int li int missierna ixħed fuqna il-barka tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek, għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li jinżommu quddiem għajnejna permezz tal-misteri tar-Rużarju, il-ħajja, il-passjoni u l-glorja ta' ibnek il-waħdini biex ikun jisħoqilna il-wedijiet tiegħu u li jgħix wijsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek, imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru il-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek Omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja, xerrit fuqha l-ħnina tiegħek bla tarf, meta ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej,
inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġobok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokuntana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Ejjew ma nħallux qalbna titħawwad għax Alla dak li aħna sejrin nitolbu huwa missierna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedra għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda ruħi tkun infejqa. semmu frit l-altar tijek. Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek.
Jew biex flimkien issa nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw bil-ferħ it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, nitolbuk mulej li nitwettqu bl-eżempji tagħha biex naqilgħu il-qawwa tal-misteri li qegħdin inqimu, is-sagramenti li bihom tqarbilna. Bi Kristus Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejdu flimkien it-tliet Avamarijiet fġieħ it-tliet ijiem li jomna Marija damet fil-qabar kif talbitna nagħmlu minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinus, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Komplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu, inroddu ħajr lill Alla.